Il-ġlieda kontra l-abbuż u traffikar ta' drogi ħadet diversi forom matul is-snin. Ir-riformi u l-liġijiet mill-gvernijiet ma naqsux, iżda riċerkaturi li l-problema ta' droga fost is-soċjetajiet madwar id-dinja baqgħet tolli rasa. Kien propju madwar l-1961 meta l-Konvenzjoni tal-Ġnus Magħquda ikkriminalizzat id-droga. 50 sena wara bosta pajjiżi fosthom Malta qegħdin jirrevedu l-pożizzjoni tagħhom fil-konfront ta' din il-konvenzjoni permezz ta' dikriminalizzazzjoni ta' ċertu drogi. Rapport tal-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa li ħareġ dan l-aħħar jagħti sostenn li sejħa dikriminalizzazzjoni. Saħansitra ir-rapport imur lil hinn mill-kannabis u jirrakkomanda dikriminalizzazzjoni ta' droga bħall-eroina. L-appell ta' din l-Aġenzija Internazzjonali sar f'rapport dwar il-prevenzjoni, dijanjosi u trattament tal-HIV fost dawk l-aktar vulnerabbli, ewlenin fosthom il-vittmi ta' droga. Ir-rapport jagħmel appell ċar lil pajjiżi biex jiżviluppaw liġijiet li jiddikriminalizzaw l-użu u l-injezzjoni ta' droga. Jiżviluppaw liġijiet li jiddikriminalizzaw l-użu ta' seringi notfa u li jillegalizzaw it-terapija ta' sostituzzjoni bl-opjoidi bħal metadone u jipprojbixxu it-trattament sfurzat għal vittmi ta' droga. Dan kollu b'kontrast qawwi għal konvenzjoni tal-Ġnus Magħquda tal-1988 li bl-aktar mod ċar titlob lill-istati membri biex jadottaw miżuri li jikkriminalizzaw il-possess, ix-xiri u l-kultivazzjoni ta' droga għall-użu personali. Għalkemm bosta pajjiżi għadhom xettiċi dwar dawn il-konklużjonijiet kuraġġużi, ċertament li dan ir-rapport mistenni għajjem diskussjoni f'diversi pajjiżi dwar it-triq il qudiem fil-ġlieda kontra id-droga.